Il-kampanja tan-Nazzjonijiet Magħquda Free and Equal ħabtet mas-sena anniversarju minn meta Malta daħlet il-liġi tal-Unjoni Ċivili. F'pajjiżna din il-kampanja tkun mfakra billi l-kuluri tal-qawsalla nżebgħu f'post minn fejn jaqsmu n-nies fi triq Sant'Anna l-Florjana u fi triq Fortunato Mizzi fir-Raba' Għawdex. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali u Drittijiet Ċivili Helena Dalli semmit kif dik li tissejjaħ Rainbow Crossing hija simbolu tal-ftuħ li rridu fis-soċjetà tagħna bil-kuluri differenti tal-qawsalla jissimbolizzaw l-inklużjoni. Inklużjoni riflessa fil-liġi dwar l-Unjoni Ċivili u dik tal-identità tal-ġeneru, li flimkien ma' inizjattivi oħra li qed jieħu l-Gvern fil-qasam tal-libertajiet ċivili jgħinu biex f'pajjiżna jkollna soċjetà aktar miftuħa. Il-Ministru Dalli semmit kif fl-aħħar 12-il xahar kien hemm 47 koppja li daħlu f'Unjoni Ċivili. Fakret ukoll kif il-Gvern ħareġ ċirkulari interna li tassigura li koppji tal-istess sess igawdu minn miżuri favur il-familja. Iċ-Chairman tal-Kunsill Konsultattiv LGBTIQ Gabi Kalleja esprimit is-sodisfazzjon tagħha l-ħidma li wettqet il-komunità LGBTIQ f'Malta. Il-konferenza tal-aħbarijiet li saret ukoll bis-sem tal-Ministru Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari Justin Caruana intemmet b'ġest simboliku fejn il-membri tal-Gvern flimkien ma' numru sostanzjali ta' studenti mill-iskola primarja u sekondarja ta' Raba' Għawdex qasmu minn fuq ir-Rainbow Crossing.